Persuna li niżlet Malta b'titjira minn Edinburgh fl-Iskozja tiedet l-isptar Mater Dei b'ambulanza wara li ħassitha ma tiflaħx waqt it-titjira. It-titjira ta' Ryanair FR 6695 niżlet l-ajruport internazzjonali ta' Malta ftit qabel is-sagħtejn ta' wara nofsinhar. Kelliema għall-uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru qalet lil dan l-istazzjon li l-persuna li ddaħlet l-isptar dbati minn kundizzjonijiet respiratorji. Iżda peress li din il-persuna għaddiet minn Spanja ittieħed swab test bħala prekawzjoni. Il-kelliema għall-Ministeru tas-Saħħa spjegat li r-riżultat ta' din il-persuna mistenni joħroġ fil-ħin li ġej, filwaqt li persuna oħra li kienet fuq l-ajruplan u li ddaħlet l-isptar ħarġet mill-istess sptar minnu fih. Ġie spjegat ukoll li l-passiġġieri li kienu abbord l-ajruplan m'għandhomx bżonn jagħmlu kwarantina għaliex ġew mir-Renju, pajjiż illi s'issa ma ħarġux miżuri fil-konfront tiegħu. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret ftit tal-ħin wara f'Kastilja, il-Prim Ministru Roberta Bela kien mistoqsi fuq din is-sitwazzjoni. Il-persuna kwistjoni ttieħdet lejn l-isptar b'ambulanza, il-persuni l-oħra jinżammu d-dettalji kollha tagħhom fuq il-formuli li huma meħtieġa sabiex jekk ikun hemm ħtieġa ta' hekk ikun jistgħu jiġu traced kollha kemm huma. Fi-stqarrija l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qal li l-awtoritajiet tas-saħħa ħadu miżuri ta' prekawzjoni biex jassiguraw is-sigurtà u s-saħħa ta' dawk kollha illi kienu abbord. Intant wara li tnejn filgħaxija il-Gvern waqqaf l-vjaġġar kollu bl-ajru bil-baħar bejn Malta u l-Italja. Fl-aħħar sigħat 68 Malti nġibu lura l-pajjiż fuq żewġ titjiriet tal-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta. It-tlieta filgħaxija niżlu f'Malta 20 passiġġier fosthom l-isqoftaw Mario Grek, filwaqt li l-bqija tal-passiġġieri waslu Malta kmieni l-4 filgħodu. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gawci qalet li daw kollha se jkunu marbuta bi kwarantina ta' 14-il jum u biex jagħmlu kuntatt mal-awtoritajiet tas-saħħa minnu fih f'każ li jħossu xi sintomi. Dan l-istazzjon informat ukoll li 114 persuna oħra li kienu f'Malta telqu lejn l-Italja fuq l-istess żewġ titjiriet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.